It-tkabbir ekonomiku ta' Malta se jibqa' iktar qawwi mill-medja Ewropea u l-qatt se jibqa' fl-iktar livelli baxxi. Dawn il-konklużjonijiet ta' tbassir tax-xitwa tal-Kummissjoni Ewropea ppubblikati tnejn filgħodu u li jikkonfermaw kif minkejja ċ-ċokon tiegħu pajjiżna qed jibqa' jikseb riżultati speċjali. Tant li tbassir innota kif f'Diċembru tas-sena li għaddiet saret reviżjoni ta' tkabbir ekonomiku reali fl-2014 u l-2015 u dan kien rivedut tal-medja annwali ta' 7.9%. Din hija l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku kemm Malta ilha li daħlet fl-Unjoni Ewropea, innutat il-Kummissjoni Ewropea. Għalkemm issa l-ekonomija Maltija bdiet tikber b'mod iktar modest, xorta waħda dan hu ferm ikbar minn dak f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. b'4% tkabbir dan hu r-riżultati li ħafna pajjiżi oħra jixtiequ jiksbu. Li tajt il-Kummissjoni Ewropea wkoll hu li dan it-tkabbir mistenni jissokta fis-snin 2017-2018. Fost ir-raġunijiet għal dan hemm il-konsum privat u s-suq tax-xogħol b'saħħtu. Fil-fatt, ir-rapport jgħid li l-qatt se jibqa' fl-istess sitwazzjoni, ġifieri baxx u l-produttività tal-pajjiż se tibqa' tiżdied. L-esperti tal-Kummissjoni Ewropea nnotaw ukoll it-tnedija tal-Bank Malti għall-Iżvilupp bil-Kummissjoni Ewropea tgħid li dan se jwassal għal iktar investiment dinamiku fi żmien medju. Hemm imbagħad l-aspett tad-dixxilpina finanzjarja fejn hawn ukoll Malta tikseb riżultati tajbin. Fl-2016 id-deficit se jkun niżel għal 0.7% tal-prodott domestiku gross. Anke jekk Malta għandha l-ispiża tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, xorta waħda din is-sena mistenni jkun reġistrat tnaqqis minimu fid-deficit. Filwaqt li d-dejn se jkun niżel għall-ewwel darba f'ħafna snin taħt is-60% tal-prodott domestiku gross biex imbagħad jinżel għal 55.6% sal-2018.